Dan il-programm huwa mwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozju tal-Familja, Business First, Malta Development Bank u Grant Thornton. On the ownership side, by the capital stock issued to the stockholders. $2,000 worth of goods for his store. Insellmilkom nilqakom għal programm ieħor Wirt U Eredi. Għalkemm jingħad li t-tielet ġenerazzjoni għandha tendenza li tkisser in-negozju tal-familja, f'din l-istorja tal-lum ħanaraw x'jista' jiġri meta n-negozju jaqa' f'idejn it-tieni ġenerazzjoni. Naraw min se jirrakkontanna l-istorja llum. Jiena Ivor Puglisevich, is-CEO tal-kumpanija tal-familja tagħna. Il-kumpanija ilha ffurmata minn 1976 u dis-sena għandna kif għalaqna 44 years. Ivor, nilqak fil-programm nilqgħu wkoll lil Anthony Sammut. Anthony huwa avukat imma huwa wkoll il-konsulent ta' Ivor u lab parti importanti biex Ivor wassal il-negozju tal-familja tiegħu fejn hu llum. Min fejn bdiet l-istorja, Ivor? Bdiet minn 1976 meta il-papa ma' grupp ta' negozjanti oħra iddeċidew li jiffurmaw kumpanija. Prinċipalment dak iż-żmien kienet biex tinnegozja fil-materja prima tal-plastics. Wara sentej li kienet iffurmata dil-kumpanija kien hemm xi disgwid bejn in-negozjanti, il-grupp inizjali u il-papa iddeċieda li jixtri sem in-negozjanti l-oħra u bekk bdiet il-kumpanija tal-familja kif nafu għallu. Immedjatament il-papa beda ħada fuq kors daqsxejn differenti għaliex bdejna diviżjoni ġdida tal-kumpanija li tinkorpora wkoll l-istokkjar u distribuzzjoni ta' għodda għall-inġeneriji u man mano il-membri tal-familja kulħadd beda jgħin lill-papa l-avventura ġdida. Kemm kellek żmien dak iż-żmien, Ivor? Meta il-papa kelli 17-18 sena. Kont għadni kif ħireġ mill-iskola, minn sixth form, u sibt xogħol ukoll ma' terzi persuni, għaliex ovvjament il-negozju tal-papa kien għadu tantu żgħir li anki pagi ekstra kienu pis żejjed dak iż-żmien, allura kellna nfittex post ieħor, però fil-għaxijiet wara ħin tax-xogħol kulħadd jgħin il-papa nqasmu x-xogħol u nagħmlu l-ordnijiet u li jkun hemm bżonn. Bdejna ftit wara ukoll introduċejna linja ġdida ta' affarijiet ta' elettriku, cables, switches, bosos u affarijiet hekk. U man manu il-business beda jikber. Beda jikber li
inħass li l-preżenza tiegħi ma kellha tkun mal-kumpanija permanenti u ħallejt ix-xogħol li kelli mal-barranin u l-ġojnajt full time. Sibt postok mal-negozju tal-familja. Tal-papa. Affettwatek il-bidla bejn taħdem ma' terzi persuni għalli tkun involut fil-negozju tagħkom? Kien hemm affettwatni ħafna għaliex meta taħdem mal-barranin it's an 8 to 5 job, tmur ċertu responsabiltajiet tista' tħallihom warajk. Meta inti qed taħdem in a family business, il-pisijiet u responsabiltajiet huma ħafna kbar. Jekk ma taqdifx u ma taqtax bisnienek, ma jkunx hemm flus għall-pagi u salarji fl-aħħar tax-xahar. Jiġifieri it was a big responsibility. Plus li kien hemm l-unur tal-familja li wara li kulħadd il-familja kollha forked in u kulħadd kienet jagħti l-impjant tiegħu, ma ridniex ovvjament li jkun falliment għal il-negozju baqa' jikber, daħlu wkoll ħuti fin-negozju jaħdmu in the family business. Sakemm fis-sena 2000 il-papa ħassu ma jiflaħx u kellu jirtira u jiena u ħija l-iktar tnejn li daħalna spallejna u biex ġarrejna u ħadna over il-kumpanija. Kontu diġà preparati biex tmexxu jew kontu għadkom qegħdin titgħallmu mingħand il-papa? Konna ippreparati għax konna inna għaddejjin. Il-papa kien kważi 65 jew 66 meta ġara kien ma jiflaħx. And we took over. It was a very smooth transition dak iż-żmien. U bdejna mmexxu jiena u ħija, però man manu li bdejna għaddejjin beda jidher ċar li għandna viżjonijiet kemm jiena u ħija. Kellna viżjonijiet differenti minn xulxin ta' fejn ridna waslu l-kumpanija. Wasalna f'sitwazzjoni fejn ftehemna li l-aħjar issir diviżjoni u hemm fejn daħal ukoll Anthony fin-nofs għax tlabt l-assistenza tiegħu biex jigwidana biex kulħadd ikollu soluzzjoni ekwietava għal kulħadd. Qabiltu bejnietkom li għandkom taqsmu? Kien hemm qbil ma' kulħadd u fil-fatt sentejlu jiena u l-mara tiegħi xrajna il-sem ta' ħuti u l-familja kollha. Meta ġejna biex nagħmlu dal-pass, ovvjament kellna bżonn għajnuna għaliex ħafna mill-lassi tal-kumpanija kellhom jiġu diviżi u l-bank li dejjem supported us fin-negozju ovvjament sab li l-portafolio tal-assi kienu x'kienulu u meta ġejna biex nitolbu daqsxejn iżjed għajnuna għal diviżjoni ovvjament ridna għajnuna iżjed u hemm fejn avviċinajna l-MDB fejn għadnilu l-viżjoni tagħna fejn rridu mmorru, x'iridu nagħmlu, emmen fil-viżjoni tagħna u għamel tajjeb bil-garanziji del-Bank Kummerċjali tagħna biex. U inti stajt tixtri l-istima ta' ħutek u tkompli għaddej bil-negozju. Id-diviżjoni issir u n-negozju jibqa' għaddej. Anthony, min-naħa tiegħek tgħidilna issa
x'tiftakar mill-istorja din it-tranzizzjoni li kellu Ivor mill-punto di vista tiegħek? Mill-punto di vista tekniku legali, Ivor poġġa tajb ħafna l-istorja. Tajb inżid elementi li forsi ma semmix, illi appena saret id-diviżjoni aħna mill-ewwel il-negozju ta' Ivor irreġistrajnieh għaj termini tal-Family Business Act, jiġifieri llum il-negozju ta' Ivor huwa reġistrat bħala family business biex hekk seta' jikkwalifika għal dawk li huma l-inċentivi. Kif nisimgħu tajjeb spiss fuq il-programm tiegħek, illum ngħixu f'sitwazzjoni fejn l-inċentivi kemm leġislattivi kemm fiskali huma ħafna. Jiena meta llum minn żgħir meta bdejt il-karriera tiegħi ma kienx faċli ħafna tagħmel dawn l-affarijiet. Għaliex kif semma Ivor, l-istorja ta' Ivor eżempju hija waħda fejn u biex jirnexxielu jkompli negozju waħdu ħuħ li kien dak iż-żmien miegħu kelli jieħu parti sostanzjali mill-assi biex ovvjament isala fil-valur tiegħu kif kien xieraq. Kif għal Ivor ukoll din kienet storja nista' nsejħilha feliċi fis-sens li saret b'komuni akkordju ma saritx bil-ebda disgwid, però dak li jkun il-valur tiegħu jkun ħadu. Allura dak li jibqa' wara il-kumpanija li tiġi wara d-diviżjoni tkun kumpanija li effettivament tkun iċken milli kienet oriġinarjament. Allura hemmhekk fejn qabel kienet tkun problematika għaliex il-bank mill-ewwel jgħidlek orajt illum l-assi tiegħek jistgħu ma jinqas għaliex il-family members l-oħra telqu parti mill-assi, illum jien rid nara kif insostni iktar il-garanziji tal-finanzjament li kont qed intik u li sentik iżjed biex tagħmel il-passi li jmiss. U hemmhekk fejn l-MDB kien importanti ħafna, ġifieri hawnhekk l-appell tiegħi huwa li f'każijiet bħal dawn importanti li wieħed imur ikellem professjonist għax illum l-opportunitajiet huma ħafna mill-lat kemm leġislattiv kemm ta' fondi. Tajjeb insemmu wkoll illi fil-każ ta' Ivor huwa wieħed minn dawk illi huma komuni llum fejn aħna tlabna ruling apposta lill-Kummissarju tat-Taxxa. Ma rridux ninsew illi kull transazzjoni simili bħal di ta' kwalunkwe tip hija affettwata mit-taxxa. U tajjeb ngħid illum il-ġurnata minkejja li m'għandniex leġiżlazzjoni ċara għal ċertu okkażjonijiet għax ukoll kull storja hija storja għalija, però tajjeb ngħid li l-Kummissarju tat-Taxxa fuq talbiet ad hoc waħda jarhom on a case by case basis huwa komuni li fejn il-każ ikun ġenwin bħalma kien dan il-każ il-Kummissarju tat-Taxxa joħroġ ruling biex id-diviżjoni ssir eżenti minn dawk li soltu jkunu taxxi tal-bolli għal capital gains dejjem jekk il-valur illi dak li jkun se joħroġ bih ikun più o meno tista' tgħid l-istess valur li kellu oriġinarjament. Ivor, issa li salvagwardjajt in-negozju tiegħek. Qed taħseb fil-pjan ta' suċċessjoni? Il-pjan ta' suċċessjoni is our next step. Għaliex hija għadna għaddejna l-ewwel sentejn noperaw bil-business fidejja u fidejja l-mara. It-tfal għandi it-tifla l-kbira li tiġa qiegħda taħdem within the business. Għandi t-tifel l-lum qiegħed Glasgow jaħdem hemmhekk, però qiegħed ħadem fil-kumpanija fil-passat diġà. Man manu issa irridu nibdew u naraw flimkien where il-kumpanija sa tmur within the family. Eżatt. U pjanijiet li l-kumpanija fejn tixtieq tieħodha jew inkella l-ambizzjoni tiegħek il-ħaqta u qed tipprepara għall-ġenerazzjoni li ġejja. Nippreparaw għall-ġenerazzjoni li ġejja hija definitely. Però il-pjan tiegħi hija to take il-kumpanija to another level li anki nkunu mhux is-suq Malti nilħqu swieq barranin ukoll. Proset Ivor, hija storja differenti ħafna milli smajna sissa fuq il-programm negozju ta' familja ieħor u storja differenti oħra. Grazzi intu wkoll, Anthony, għall-kontribut tiegħek. Nawguralkom it-tnejn li intom aħna ħammorru għal ftit momenti ta' pubbliċità, però erġgħu lura magħna għaliex ħajkonna rappreżentant mill-Malta Development Bank u ħajtina ħafna iktar informazzjoni bħal skemi li approfetta ruħu minnhom Ivor. Narakom.
grazzi li rġajtu inaqadtu miegħi għal din it-tieni parti ta' Wirt U Eredi. Fl-ewwel parti semmejna il-Malta Development Bank, iktar magħruf bħala MDB. U magħna jingħaqad mill-istess bank Joseph Darmanin. Nilqak fil-programm Joseph, grazzi li aċċettajt li tiġi ittina ftit informazzjoni. L-MDB mhuwiex bank tradizzjonali kif nafu aħna. Però lan tiegħu xorta li jgħin in-negozju. F'liema kuntest? Ekku, il-mandat tal-MDB huwa wiesa', però wieħed mill-oġġettivi primarji tiegħu huwa li jkun ta' sosten għall-intrapriżi. U għandu numru ta' skemi biex jagħmel dan, però forsi l-iktar waħda popolari hija l-SME Invest. Din hija skema ta' garanzija illi l-oġġettiv tagħha huwa li tgħin lill-intrapriżi biex ikollhom aċċess aħjar għal finanzjament bankarju, għal bank loans. Bażikament kif taħdem huwa li l-MDB ħoloq fond ta' 10 miljuni biex jagħmel tajjeb jassorbi parti mir-riskju jew mill-potential losses li jista' jkollu il-bank kummerċjali meta jsellef lin-negozji. F'dal każ il-portafol totali jista' jlaħħaq sa 50 miljun. Li jkun qed jiġri huwa li din il-garanzija li qed tagħmel tajjeb għal dan riskju bis-saħħa tagħha, il-benefiċċju tagħha ħajkun qed jgħaddi għand l-intrapriżi fil-forma ta' rati inqas tal-imax, pereżempju, inqas collateral, ġifieri inqas garanziji li l-banek ħajkunu qed jitolbuhom għaliex issa hemm il-garanzija li qed tagħmel tajjeb, u anki pereżempju medda twal ta' żmien fejn jista' jsiru l-pagamenti, allura jsir iktar affordable il-loan. Però apparti daw il-vantaġġi li qed toħloq il-garanzija, ġifieri it-terms ħajkunu aħjar, apparti dik hemm sitwazzjonijiet huwa komuni fejn għandek intrapriża, negozjant, għandu idea, proġett li huwa interessanti, kreattiv, però minħabba li m'għandux pereżempju collateral, m'għandux garanziji x'jagħmlu tajjeb, ma jkunx jista' jirrealizza dak il-proġett għax ma jistax isib il-finanzjament għalih. Bis-saħħa ta' il-garanzija, għaliex qed nassorbu parti minn daw ir-riski aħna, dan ħajkun possibbli. U hemmhekk fejn l-iskema tagħmel differenza ħafna. L-iskema kienet intlaqat tajjeb ħafna minn negozji, fil-fatt iktar minn nofs il-portafol diġà ttieħed. Sissa s-support jgħin għal fuq minn 27 miljun valur ta' loans u madwar 60 negozju. Però għad baqa' nofs liħor available u nħeġġeġ il-negozji biex japplikaw għal daw il-loans. X'inhi l-ikbar ċifra li tistgħu tagħtu garanzija fuqha? L-ikbar ammont taħt din l-iskema huwa ta' 750,000 u dan minħabba illi hemm regoli ta' state aid illi hemm ċertu parametri li jridu nimxu magħhom. Allura l-ammont massimu huwa 750,000 għal din l-iskema. Però jkun hemm proġetti li jiswew miljuni. Allura hemmhekk l-MDB ma tkunx tista' tagħti l-għajnuna jekk ikun hemm bżonn ta' garanziji u affarijiet oħra? Sew qed tgħid jiġifieri niltaqgħu ma' ħafna proġetti li huma ikbar minn 750,000 u għalhekk għandna skema oħra li taħseb għal dan. Din nsejħula tailored facility. Tailored għaliex hija skema li tadatta l-bżonnijiet tal-proġetti li jkollna qudiemna. Jiġifieri aħna naraw il-proġetti li jiġu qudiemna u nippruvaw insibu flimkien mal-bank kummerċjali soluzzjoni finanzjarja. Il-mod kif taħdem di hija li aħna flimkien ma' bank kummerċjali ieħor inselfu flimkien, jiġifieri kofinanzjament. Pereżempju nofs is-self joħroġ minn l-MDB, nofs is-self ieħor joħroġ mill-bank kummerċjali, però bekk it-termini tal-loans ikun iktar vantaġġjuż. Pereżempju il-medda ta' żmien biex iħallsu l-loans ikun itwal u dan huwa importanti, speċjalment fi proġetti li huma daqsxejn ikbar. Dik il-medda ta' żmien biex il-proġett ikun jagħmel iktar sens mill-puntu di vista ta' financial sustainability, ikun ħafna importanti dak il-medda ta' żmien. U allura aħna b'din il-faċilità qegħdin noffru soluzzjonijiet finanzjarji li adattaw skont il-proġett li għandna qudiemna. Il-Malta Development Bank kien pront biex jimplementa skema li tindirizza l-bżonnijiet l-aktar urġenti tan-negozji tagħna fil-kuntest tal-COVID-19. U dan l-iktar bżonn urġenti huwa l-likwidità, il-cash flow li l-businesses għandhom bżonn biex jiffinanzjaw il-pagi u l-kontijiet tagħhom. Għal dan l-iskop, il-Gvern waqqaf fond ta' 350 miljun li l-MDB qiegħed jimmobilizza flimkien mad-9 banek kummerċjali biex iwassal dan is-self lin-negozji tagħna. Permezz tal-garanzija, is-self isir b'termini aktar vantaġġużi, rati tal-imax iktar baxxi, hemm ukoll moratorium
U hemm ukoll sussidju fuq ir-rata tal-imax, sussidju ta' 2.5% fuq l-ewwel sentej ta' dak is-self. Apparti minn hekk, żidna parti oħra fuq l-iskema li tagħti benefiċċju addizzjonali lill-intrapriżi żgħar nett, dawk li jisselfu sa 250,000 fejn hemmhekk qegħdin ngħidu illi s-self tagħhom ikollhom bżonn inqas kollateral, inqas garanziji x'jagħmlu tajjeb. Grazzi Joseph, informazzjoni utli għal min speċjalment qiegħed fil-negozju. Hawnhekk ħajkolli nħallikom għax il-ħin għadda, ippermettu li nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi. Nibda minn Eye Center, O'Hea Opticians, Screen Hair Care, Teoxen Skin Care, u Newmi, Monikla, Bata u Wecaps. Nagħmel appuntament magħkom għal pallum ġimgħa, saħħa. Dan il-programm twassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozju tal-Familja, Business First, Malta Development Bank u Grant Thornton.